Patetika, hekk iddeskriva l-Partit Nazzjonalista il-konferenza tal-aħbarijiet li ssejħet mill-Ministru Evarist Bartolo u ċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Policino Orlando. Minkejja li t-tema tal-konferenza tal-aħbarijiet kellha tkun l-iżviluppi soċjo-politiċi ta' pajjiżna matula kien diskuss minn kollox. Id-dibattitu dwar l-abort, ir-referendum tad-divorzju ta' snin ilu, il-Partit Nazzjonalista u t-tibdil li wettaq fl-aħħar snin il-kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss u saħansitra l-iskandli li hu mifni bihom il-Ministeru tal-Edukazzjoni. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet tant irrenjat il-konfużjoni illi l-ewwel mistoqsija kienet mill-ġurnalista ta' TVM fejn staqsiet x'kien is-suġġett. Jiena xtaqt nistaqsi x'kien l-iskop li għamiltu għal il-konferenza tal-aħbarijiet qed nifhem li l-Ministru jgħid li qed japprezza l-Knisja li qed tinfetaħ, però inti stamil tal-analiżi tal-Partit Nazzjonalista qed nipprova nifhem x'kien l-iskop ta' din il-konferenza tal-aħbarijiet. Jiena naħseb li xi drabi ma napprezzawx kemm verament ċertu affarijiet li qed nagħduhom for granted issa, kemm verament is-soċjetà tagħna bidlet. Qegħdin tagħmlu dil press conference biex qiskom titkellmu dwar Malta post introduction of divorce. Però iffukajtu l-maġġoranza tad-diskors tagħkom biex tħarsu lejn kif Simon Busuttil qed jipprova jipprepara għall-elezzjoni ġenerali. So ma nistax nifhem kif tridu titkellmu dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jkun iktar liberali jew le jew qed imur għall-estrem. Però fl-istess ħin ma nistax nifhem kif din l-analiżi politika se tkun qiegħda tgħid ma nafx jekk tridux tagħmlu l-analiżi tas-soċjetà Maltija jew tridux qegħdin tgħidu isma' il-passi jmiss Malta huwa dan ġie onestament hemmhekk mitlufa. Il-ġurnalisti ħadu l-opportunità jistaqsu lil Jeffrey Policino Orlando jekk hux jikkunsidra li joħroġ għal xi elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista u wieġeb hekk. Imbagħad stieden lil kulħadd biex iduq il-kejk tajjeb tar-ristorant fejn saret din il-konferenza tal-aħbarijiet. Jekk m'hemmx iktar domandi nagħmlu kafe u kejk tajba. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet saħansitra attendew il-ġurnalisti tal-kmamar tal-aħbarijiet kollha ewlenin li f'dawk tal-Media Laburista One, xi ħaġa li spekkat peress li ż-żewġ kelliema tal-konferenza tal-aħbarijiet kienu esponenti ewlenin tal-Partit Laburista. Għal-konferenza tal-aħbarijiet kellhom jattendu wkoll is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri u l-kandidat Laburista Charlie Azzopardi, iżda dawn ma tfaċċawx. Waqt li l-ġurnalisti fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet spiċċaw jistaqsu lil xulxin x'kien l-iskop ta' din il-konferenza tal-aħbarijiet u jekk qatt attendew għal xi ħaġa bħal din, il-Partit Nazzjonalista iddeskriva dak li seħħ bħala xi ħaġa patetika.